Il-Partit Nazzjonalista mal-ewwel qal li din kienet serqa mill-bwiet tan-nies iżda skont Jason Mikallef il-poplu mar tajjeb bid-dil tal-Fortina. Din id-dikjarazzjoni saret it-tnejn fuq TVM meta Jason Mikallef kien mistieden fl-ewwel programm immexxi minn Luke Dalli, programm li matulu Jason Mikallef għażel ukoll li attakka l-konklużjonijiet li ħarġu mir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-Fortina. Il-Gvern, il-Poplu Malti, fl-2019 mar tajjeb, issa naturalment wieħed qed jiddibatti ir-rapport tal-Awditur Ġenerali Alla jista' kollox fih 3 valutazzjonijiet din ma nistax nafhimha. Matul il-programm li fih ipparteċipa l-Avukat Franco De Bono, Jason Mikallef qal li s-somma ta' 8 miljuni kienet somma kbira. Dan meta l-Awditur stess ikkonferma li l-kundizzjonijiet il-ġodda kif maqbula fi żmien Gvern Laburista kellhom iġibu prezz ferm akbar illi jaqbes l-20 miljun euro u kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista dejjem ivvota kontra f'kull stadju parlamentari biex jiddefendi l-interessi taċ-ċittadini. U fl-istess waqt li ħareġ dan ir-rapport tal-NEO kien ġie żvelati li l-eks kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet James Piscopo irċieva numru ta' pagamenti mingħand il-kap eżekuttiv tal-Fortina lura fl-2019, l-istess sena li fiha l-Lenz tat il-barka tagħha għad-dil li fisser serqa ta' miljuni mill-valutazzjoni vera tas-sit f'Taslima. It-Times kienet spjegati li Piscopo daħħal aktar minn 50,000 euro matul dik is-sena mingħand żewġ kumpaniji li s-sit tagħhom huwa Edward Zammit ta' Bona, CEO ta' Fortina Investments. James Piscopo jdaħħal 153,000 oħra mingħand kumpanija oħra li għandha x'taqsam ma' Zammit ta' Bona bejn April tal-2021 u Marzu tal-2022. Fil-waqt illi Zammit ta' Bona u Piscopo ma ċaħdux illi saru dawn il-pagamenti u ma qed jgħidu li dan il-ħlas kien wieħed leġittimu u privat mingħajr ebda konnessjoni mal-ftehim tal-Fortina.